L-apparat neċessarju għat-trattament tal-IVF ilu fl-isptar Mater Dei sa mill-bidu li fetaħ dan l-isptar jiġifieri fl-2007. Biex inxtara l-apparat ta' trattament tal-IVF intefqu kważi 289,000 euro. Apparat iżda li qatt ma ntuża minħabba li f'Malta qatt m'għandniex liġi li tirregola l-IVF. Fl-assenza ta' din il-liġi li l-Gvern ilu snin ikaxkar saqaħ fuqha, il-koppji li ma jistgħux ikollhom tfal u jridu jagħmlu l-IVF jeħtieġ li jmorru sptar privat. Kull trattament tal-IVF fi sptar privat jiswa mal-4,000 euro u hemm 25% ċans li trattament jirriżulta fi tqala. Sitwazzjoni li qed iġib pressjoni fuq koppji. F'Ġunju tal-2011 il-Prim Ministru kien ħabbar li b'mod immedjat din il-liġi kellha tiġi introdotta. Iżda ftit tal-ġimgħat ilu biss, il-Ministru Chris Saint qal li din il-liġi għadha quddiem il-Kabinett. Bħalissa jsiru medja ta' 150 trattament ta' IVF kull sena, meta skont id-daqs ta' pajjiżna suppost isiru 500 fis-sena. Dan in-numru żgħir huwa sinjal ta' nuqqas ta' aċċessibilità għat-trattament. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat diġà ħabbar li gvern ġdid jagħti priorità u jdaħħal mal-ewwel liġi tal-IVF.